Illum qegħdin niltaqgħu f'dan il-ħin mhux tas-soltu sabiex infakru l-mew tal-mulej Ġesu. Huwa bħalissa li Ġesu minn fuq is-salib ħareġ l-aħħar nifsijiet tiegħu biex rat ruħu lill-Missier għall-fidwa tagħna il-bnedmin. Il-Knisja minn dejjem ħadet ħsieb tfakkar din il-ġrajja b'solennità kbira. Illum ma jsirx qudies, it-tqarbin isir biss fil-liturġija fil-Knisja u bħala vjat kull il-morda. Il-liturġija hija mqasma fi 3 partijiet. Il-liturġija tal-kelma twaslilna ir-rakkont tal-Passjoni skont San Ġwan. Imbagħad flimkien inresqu quddiem il-Missier it-talbiet universali u wara issir l-adorazzjoni tas-salib. X'ħin din tispiċċa, il-koll mistiedna biex nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm tal-mulej fit-tqarbin. Nitlobkom biex kemm jista' jkun matul din il-liturġija inżommu iskiet u l-ġabra biex nidħlu aktar fl-ispirtu tal-ġrajja li qegħdin niċċelebraw. Jekk jogħġobkom inżommu il-mobiles silent biex nirrispettaw dan il-mument ta' ġabra u ta' talb f'dan il-jum għażiż tal-passjoni tal-mulej Ġesu. Issa nqumu bil-wieqfa nilqgħu fostna lis-saċerdoti li jidħlu fostna fi skiet u kif jaslu qrib l-artal jimteddu wiċċhom mal-art bħala sinjal ta' qima. U aħna ninaqdu magħhom u fi skiet ninżlu għarkubtejna. Jekk joġobkom ninżlu għarkubtejna fis-skiet.
Inqumu bil-wieqfa għat-talba li tiftaħ din il-liturġija. Ftakar fil-ħnina tiegħek mulej u ħares dejjem u qaddes lil qaddejja tiegħek li għalihom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għid u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Impoġġu bil-qiegħda. Il-profeta Iżajija jara lill-Messija dak li kellu jitbaxxa u jsofri l-umiljazzjoni biex bit-tbatija tiegħu ifiqu dawk li jħarsu lejh. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jisib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndexu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu is-slaten jalqu ħalqhom għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna lkoll. Ħaqruh u hu għad għalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud għall-qatla u bħal naġa mbikma fit min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih? Iva, qaċtuh mill-art tal-ħajjin. Minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej oġbu jaqsu bil-mart talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għad jara nisel u jtawwa l-jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin, għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-midinbin. U li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Salm 30
li ser nitolbu flimkien, talbu Ġesu fil-mument tal-agonija tiegħu fuq is-salib. Inkantaw flimkien il-kelmiet, Missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Fik mulej nistken ma jkolli għatax nirex. Fil-ġustizja tiegħek salvani, fidejk jien nerħi ruħi, jinteħlisni mulej Alla tas-sewwa. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Minħabba l-edewa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' mini kazbara. Jitwerru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Jinsewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarram kisra. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk hija xortija, eħlisni min itledewa, min id-dawk li jeħduha kontrija. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Uri d-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni. Fidej issaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. L-awtur tal-ittra lill-Lud jgħidilna li Kristu huwa dak li bl-obbedjenza tiegħu eret il-mewt tagħna u tagħna l-opportunità li nsiru mill-ġdid u li jitalla. Din hija meditazzjoni mill-aktar xierqa għal dan il-jum tal-mewt glorjuża ta' Kristu. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, meta aħna għadna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet Ġesu bin Alla, ħaw inżommu sħiħ il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna ma għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħdirna bid-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox imbarra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bidmuh lil dawk li seta isalva mill-mewt. U kien mismuh
minħabba il-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi jfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni għal dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju ta' San Ġwan jirrakkonta il-passjoni ta' Ġesu b'mod differenti mill-Evanġelisti l-oħra. Huwa jurina kif Ġesu wara li jaċċetta minn idejn il-missier dak li kellu jgħaddi minnu, jirbaħ fuq kull sitwazzjoni u fuq kulħadd. Sa fuq is-salib Ġesu huwa s-sultan li rebaħ id-dnub u l-mewt u d-dinja. San Ġwan jurina kif meta ntrefal fuq mill-art, Ġesu ġibet lil kulħadd lejh. Nitħejjew billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam man-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradieh kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħamjew soldati u xi għases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf b'kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom Lil min qegħdin tfittxu huma weġbuh. U qalilhom jiena hu. Ġuda dak li tradieh kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu Reġa' staqsihom u huma qalulu. Ġesu weġibhom qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmun Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru Erġa' daħħal is-sejf fl-għan tiegħu, forsi l-kanċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-qasis tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħadu ħant Anna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa l-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil Lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għall poplu. Xmun Pietru d-dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bib.
Imbagħad id-dixxiplu li ieħor li kien mitla tal-Qassis il-Kbir ħareġ ikellem lil Portinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bib qalet lil Pietru Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli ta' dan ir-raġel? u weġiba Le, minix. il-qaddejja u l-Qassis kienu kebsu in-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm sħana. U Pietru wkoll qatt magħhom sħana. Il-Qassis il-Kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu Jien tħaddit fil-bera quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi m'għedt xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom huma jafu x'għedt. kif qal hekk, wieħed mill-Qassis li kien ħdeh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu qallu. Hekk twieġbu lill-Qassis il-Kbir? Ġesu qallu. Jekk qed xi ħaġa mis-sewwa urini fejn, imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' jdejk fuqi. Imbagħad għandna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-Qassis il-Kbir. X'mun Pietru mela kien qiegħed hemm ma' sħana u qalulu Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli tiegħu? imma hu ċaħad u qal Le, minix. wieħed mill-qaddejja tal-Qassis il-Kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal Mela jien ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu minn għand Kajfa għall pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma rridux jitniġsu biex ikun jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għejd. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? u huma weġbuh. Li kieku ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex. Pilatu qalilhom Ħuduh intom u ġġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. imma l-lut qalulu. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu. Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb. Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb. Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassasin il-kbar li tawk fidejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb. Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Illi kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-assess tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax fidejn il-lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu Mela inti sultan? u Ġesu wieġeb. Inti qiegħed tgħidu jien sultan, jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu. U l-verità x'inhi? Kif qal dan reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom Jiena ma nsejb ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridux neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtu ħiswat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u jgħidu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. Bdew ġejjin qudiemu jgħidulu Islim għalik, ja sultan tal-Lut. u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. u Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom Araw, hawn hu l-bniedem. x'inraw il-qassisin il-kbar u l-Qassis bdew jgħidu u jgħidu. Pilatu qalilhom Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. il-lut weġbuh.
Meta sema dan, Pilatu aktar beza. Reġi daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu, Int mnejn int imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu, li ma tkellimx, ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta insalbek. Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn ta' lili fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-lut issuktaw jajtu u jgħidu. Jekk teħles lil dan Ċesari, kull min jagħmel lilu nnifsu sultan u qiegħed joħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi gabbata. Kien jum it-ħejjija tal-għid għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu qal lil-lut, Arawh is-sultan tagħkom. dawk infexxew jajtu. Pilatu qalilhom, Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa' is-salib u ħareġ lejn il-post imsejħ il-qorija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib, fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qarawa ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-Ludi, bil-Latin u bil-Grik. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu, Ma kienx imissa tikteb is-sultan tal-Lut, imma dan qal jiena is-sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb. Issa li ktibt. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu l-ilbies tiegħu u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa bl-aħjata mensuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu, Ma qartewiex iżda nitfgħu x-xorti għalija lil min tmiss jaħodha. dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid, ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbies tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kienu ħobb jaf f'dejha, qal lill-ommu, Mara, għawnu ibnek, imbagħad qal lid-dixxiplu, għawni ommok. u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-iskrittura qal, Għandi laċ. kien hemm bieqja mimlija bil-ħall. Huma xarbu sponża bil-ħall, waħluha ma' qasba ta' issopu u resqu ilu lejh ħalqu. Kif Ġesu ħall qal, Kollox u mitmum. imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejjija tal-għid, il-Lut ma redux li f'jum is-sibt l-isma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-isma.
Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msallbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlej. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġarab xi seħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkisrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. Wara dan Giuseppi minn Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi għax kien jibża mill-lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħal ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, ġib miegħu taħlita ta' moru sabbara, tiżen xi mit-libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel bil-ħwejjaħ kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm għedu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-lejla l-qari li għadna kif smajna kollu kemm hu. Kemm l-ewwel qari li huwa raba kantiku tal-qaddej ta' Jahwe, kemm il-qari mill-ittra li Lut kif ukoll il-Vanġelu jistednuna biex nifissaw il-ħarsa tagħna fuq Ġesu msallab. Hekk dalwaqt minn hawn ftit ieħor se jkun f'nofsna Ġesu. L-ewwel se nadurawh, imbagħad ikun fin-nofs proprju tal-assembleja, fin-nofs tal-bnedmin meta inkun merfuħ mill-art nixbet lil kulħadd lejja. U fit-deskrizzjoni tiegħu San Ġwan li għadna kif smajna u kif esperjenzjajna flimkien. L-ewwel qabel kollox jurina lil Ġesu imsallab bejn tnejn, Ġesu fin-nofs, jerġa' jirrepeti. Imsallab bejn tnejn, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħu u jerġa' jirrepeti li Ġesu kien fin-nofs. U San Ġwan irid ifakkarna li Ġesu huwa s-siġra tal-ħajja illi fil-ktieb tal-Ġenesi Alla kien poġġa fin-nofs tal-ġnien, fin-nofs tal-ħolqien. Is-siġra li tagħti l-ħajja, is-sors lajn l-oriġni ta' kull ma jieħu nifs, ta' kull ma hu ħaj. U allura San Ġwan jerġa' jippreżentalna lil Ġesu l-ewwel qabel kollox meta jasal fuq il-Kalvarju bħala din lajn tal-ħajja. Meta nħarsu lejh nieħdu l-ħajja, ma kif nieħdu l-ħajja. U jkompli jurina San Ġwan kif nieħdu l-ħajja. Imbagħad it-tieni xena li jiffoka fuqha San Ġwan fil-Vanġelu li għadna kif smajna il-kidba. Il-kidba li jpoġġi Pilatu fuq ras Ġesu. Dan hu Ġesu Nazzarenu, is-Sultan tal-Lut. Iwa, dan hu s-Sultan tal-Lut. Aħna jista' jkun li morru blidija li Pilatu kitiba dejn biex jgħaddih biżmien. Imma anki jekk kitiba hekk, Pilatu qiegħed jgħid il-verità. Ġesu huwa s-Sultan, is-Sultan tal-Lut. Is-Sultan mhux bil-kuruna tad-debb, mixtrija bil-flus tan-nies. Is-Sultan mhux bix-xettru bil-qasba tad-debb illi bija jordna u jobbliga, imma s-Sultan bil-kuruna tax-xewk fuq rasu il-ħtijiet u l-konsegwenzi tal-ħażen tan-nies. Fidejh mhux il-ħatar li bih
jobbliga ir-remote control, ix-xettru tar-re, imma fidejh il-qasba li bija saħansitra jsawtuh. Ġesu huwa verament is-sultan tal-lut. Ġesu huwa verament dak illi biex ikun il-fuq, biex kulħadd jimxi warajh, biex isalva lil kulħadd, biex imexxi lil kulħadd, għażel li jkun li joqgħod wara kulħadd, għażel li jkun il-qaddej ta' kulħadd, għażel kif jgħidilna San Pawl li ma jieħux għalih għax kellu natura ta' Alla, imma jiċċekken billi jsir mhux bniedem mal-sejr imma skjav. It-tielet xena li jippreżentalna San Ġwan hija x-xena tas-soldati li jilabu x-xorti jitfgħu x-xorti fuq il-ħwejjeġ ta' Ġesu. U t-tunika ma jaqsmuhiex. U kull wieħed jieħu biċċa minn dak li jmissu. Lil min tmiss il-libsa ta' Ġesu, lil min tmiss it-tunika, lilek. San Ġwan rid jgħidilna li dik il-libsa hija tagħna. Dak il-mantar huwa tagħna. Dik it-tunika hija tagħna. U għall-ispirtu tiegħu moti lilna, l-identità tiegħu motija lilna. Fil-fatt aħna bħalu nissejħu Kristjani jekk aħna dixxieb li veri tiegħu. Din hi t-tifsira ta' dik ix-xena tas-soldati li jaqsmu bejniethom biex xort il-ħwejjeġ ta' Ġesu. Imbagħad San Ġwan jippreżentalna x-xena prinċipali, x-xena tan-nofs, lil Ġesu li jdur lejn ommu u lejn Ġwanni u jagħtihom lil xulxin. Kemm sabiħa din ix-xena illi fiha Ġesu jafdana lill-ommu u allura jqisna bħala ħutu. Aħna l-familja l-ġdida ta' Ġesu, propju frott ta' tbatija li bata lina u li permezz tagħha u jieħu fuqu dak li aħna ma joġobniex, dak li aħna ma rridux, id-nubit tagħna, id-djufijiet tagħna. U jkompli dan kollu fil-5 xena. Meta Ġesu jgħid għandi laċċ. U Ġesu verament din il-kelma għandi laċċ jgħidha biex juri lil kull wieħed u lil kull waħda minna aħna li bħas-Sammaritana ħdejn il-bejr ta' Ġakob bil-laċċ ta' veru, aħna li għandna laċċ veru u li nfittxuh kontinwament f'ħajjitna u li qatt maħna kuntenti u li qatt maħna sew, Ġesu qiegħed jgħidilna jien għandi laċċ ta' laċċ tagħkom. Jien nixtieq li dan laċċ tagħkom isib fija is-sodisfazzjon tiegħu. Għandi laċċ tal-ħbiberija tagħkom. U s-soldati x'jagħtuh mhux l-imbejt tal-ferħ, l-imbit tal-festa, l-imbit tal-ħbiberija, imma jagħtuh il-ħal, l-imbit qares. Għax aħna lil Ġesu dak nistgħu nofrulu il-ħbiberija dajfa, ingarbuljata, infixkla tagħna. Il-ħbiberija imperfetta tagħna, il-ħbiberija mhix fidila tagħna. Imma Ġesu l-Vanġelu jgħidilna b'mod ċar, Ġesu jieħu l-ħall. U meta ħa il-ħall Ġesu jgħid kollox mitmum. U allura iċ-ċelebrazzjoni tal-lum tista' tilħaq l-iskop tagħha tas-sew, u aħna nkunu hawnhekk ġejna mhux għal xejn imma għal xi ħaġa jekk verament inħossu l-lejla illi Ġesu qiegħed jixrob, qiegħed jieħu fuqu il-ħall tagħna. Id-djufijiet tagħna jintilfu fl-imħabba tiegħu. Id-nubit tagħna jisparixxu fil-ġenerożità tiegħu, fl-imħabba mingħajr kundizzjoni tiegħu. Dan ifisser Ġesu jieħu l-ħall, Ġesu jieħu l-ħall tiegħi, jieħu l-ħall tiegħek. U jkompli l-Vanġelu. Ġesu wara li xorob il-ħall qal kollox mitmum u jmejjel rasu u jrot ruħu. Dak il-ħin kollox mitmum. Ma jistax ikun kollox mitmum jekk xi ħadd mill-familja tal-bnedmejn ma jarafx, ma jifhimx li Alla jħobbu tant li lest li jerfa' dnub tiegħu fuqu. Dakinhar ikun kollox mitmum. Araw l-imħabba ta' Ġesu kemm kbira. U Alla ħares xi ħadd minna l-lejla hawnhekk iħossu l-bogħod b'xi mod jew bieħor minn din l-imħabba. Jew jimmaġina, Alla ħares nimmaġinaw
aħna hawnhekk li xi ħadd minn ħutna li forsi mhux qiegħed hawn qiegħed barra ma jidħolx fil-familja ta' dawk li Alla jaħfer u jħobb bimħabba kbira. Imbagħad Ġesu jagħti l-Ispirtu tiegħu, irott ruħu. Ħadd mill-Evanġelisti ma jgħid li Ġesu miet, ħadd minnhom ma jgħid li Ġesu miet. Imma kollha kemm huma jgħidu b'xi mod jew bieħor jagħti l-Ispirtu tiegħu, irott ruħu. Lil min, lil bnedmin jagħtina l-Ispirtu tiegħu dejn l-imħabba ma tistax tmut. Dejn l-imħabba hija mifruxa fost kulħadd. Dan l-istejl, dan il-mod ta' kif Ġesu jgħix u jmut ma jistax ikun li jżommu għalih. Irid ikun tiegħi u tiegħek ukoll. Jekk aħna rridu ngħixu l-umanità tagħna, is-sejħa umana tagħna fil-milja tagħha. U fl-aħħar għandna l-isbaħ rigal li ħallilna Ġesu, id-demm u l-ilma. L-ilma li jgelgel mill-kustat tiegħu, id-demm li joħroġ mill-qalb miftuħa tiegħu. Mhumiex għajr is-sinjali jgħidilna San Ġwan Griżostmu tal-Mamudija u tal-Grisma. L-ilma u l-Ispirtu ta' Alla ħireġ minn dan il-kustat. Id-demm mhix għajr lotja sal-aħħar qatra hekk inkantaw, sal-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Hija lotja sħiħa tiegħu, għotja li ngħixu fl-Ewkaristija, li llum se ngħixu b'xi mod ridott se nirċievu lil Ġesu illum, se nirċevuh fina propju biex inħossuna maqudin miegħu, inħossuna marbutin miegħu u nħossu l-għaġġ tiegħu, ix-xewqa tiegħu li jkun parti integrali, parti sħiħa mill-ħajja tagħna, mhux illum biss, fil-ġimgħa l-kbira biss. Imma Ġesu li jmut mhux għajr iż-żerrija. Mhux għajr iż-żerrija. U ż-żerrija il-post tagħha fejnu? Il-post tagħha u propju taħt l-art, fit-trab. Ġesu għaż-żerrija li jekk ma tmutx ma tagħtix frott. Iż-żerrija tagħti l-frott biss jekk tindifen. U allura llum qegħdin biss nassistu għal din l-ewwel parti ta' dan il-proċess. Hekk jalla għada, pitada, imma fil-bqija ta' ħajjitna kollha ngħixu lil Ġesu irxoxt ħaj, mhux biss fir-realtà oġġettivament. Ġesu ħaj fl-Ispirtu tiegħu, fil-ġisem mistiku tiegħu, fil-kelma tiegħu, fl-Ewkaristija, fil-Knisja, imma ħaj f'kull wieħed u f'kull waħda minnha. Issa se nresqu quddiem il-missier it-talbiet speċjali għal diversi kategoriji ta' bnedmin. Hija talba li sa minn żmien twil ilu jissir faqda sħiħa mal-iben li ta' ħajtu għad-dinja. Nitolbu ħuti Jeżies għall-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla jagħtiha sliem u jaqgħadha u jħarrisha fid-dinja kollha. U lien jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidu fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu l-koll għall Papa Franġisku biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala isqof iħarsu jżommu qawwu sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox,
li l-ħaq tiegħek u s-sies tal-ħolqien kollu. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bit-tieba lil Papa magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu l-koll għall-isqof tagħna Anton, għall-isfijiet u l-presbiteri u djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-mulej Alla iħenna lihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom l-maħfra ta' tnubietom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Siedna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda. Qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna, għatihom twelid ġdid bil-magħmudija u lqaħħhom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbilku għall-verità u jitmaħħom u jħarrishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uriedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek. Għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l qudiem fl-imħabba ta' jismu u l-fideltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedit tiegħek lill-Abraham u lil-nislu, ilqa' bit-tieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemmnux fi Kristu biex l-Ispiritu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira ifittxu dak li hu sewwa u jisħoqilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-koll kemm huma minkejja tfixkil u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna imexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa
u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal popli midruba mill-kefrija tal-gwerer biex id-dmuħ u d-dem tal-vitmi ikun jiswa biex malajr ikun hemm żmien il-paċi li toħroġ mill-pjagi glorjużi ta' Kristu Ġesu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fil-ħnina u l-qawwa tiegħek inti xxejjen il-gwerer u tbaxxi l-imkabra. Bied bla dewmien mill-bnedmin kollha, kull kefrija u kull dema, ħalli l-kol jgħixu bħal aħwa u jkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti Jeżies l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull talim qarrieq, ibiet il-mart, jaqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll mill-irbit tal-jasar u jagħti vjaġġ tajjeb lil min isiefer. Irreġġa' lura lil min hu mbiegħed minn daru, lil morda iroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Issa iċ-ċelebrant jinżel ħdejn il-bib tal-Knisja biex minn hemm iġejb is-salib. U fit-tliet darbiet ħabbrilna u jurina l-għowda li fuqha ġie msallab is-Salvatur tagħna biex jaqqadna mill-ġdid mal-Missier. Alla tant ħabna li tal il-libnu l-waħdini. Kull min jemmen fih ikollu l-ħajja. Bħalma l-poplu ludi ħares lejn is-serb tal-bronż magħmul minn Mosè u fiq, hekk ukoll aħna ser inqimu s-salib, l-għowda tal-fidwa tagħna. Għal kull tħabbira tas-salib ninżlu għarkubtejna waqt li nwieġbu billi nkantaw flimkien mal-kor. Araw il-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna. Araw il-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja.
Ninżlu għal kubtejna fi skiet. Inqumu bil-wieqfa. Araw il-għodata s-sali li fuq ġim sallab is-salvatur ta' dinja. Ninżlu għal kubtejna fi skiet. Inqumu bil-wieqfa. Issa li ġejna murija s-salib li fuqu ġie msallab Ġesu, se nersqu lejh u bil-qima kollha nbusuh. Se nittelgħu bħalma nittelgħu fit-tqarbin. L-ewwel jersqu s-saċerdoti u l-abbatini, imbagħad dawk li qegħdin fil-korsija u wara joqorbu tal-ġnub. Inħallu l-għaxers imexxuna.
Inqumu bil-bifa. Issa is-salib jitpoġġa fil-għoli fuq l-artal bejn żewġ ċemat. Illum jixraq li għalkemm ma jkunx hawn il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija fit-tabernaklu b'sinjal ta' qima x'innaddu minn quddiem is-salib nagħmlu ġenuflessjoni. Minn hawn u ftit ieħor se jinġieb is-sagrament biex ilkoll inkunu nistgħu nitqarblu bil-ġisem u d-demm tal-mulej. L-artal illum jintrama bl-iktar mod sempliċi u jsir ir-rid ta' tqarbin. Sadattant nistennew fiskiet filwaqt li jsiru t-tħejjijiet li hemm bżonn. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. It-qarbejn se jsir bħas-soltu quddiem l-artal fin-nofs u fil-ġnub. Jekk joġobkom inżommu l-ordni bil-ġabra u nitqarbnu fl-iktar post qrib ta' fejn ninsabu.
Issa, iċ-ċelebrant jgħid it-talba tal-aħħar. Il-ħruġ isir fi skiet mingħajr kant u aħna wkoll mistiedna biex ħin tintemm iċ-ċelebrazzjoni inħallu dan l-imkien fi skiet u l-ġabra. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek taħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Inħeġġiġkom ħafna ħalli nkomplu ngħixu il-komplament ta' din il-ġurnata fil-ġabra għada Sibt il-Għid, partikolarment dawk li jistgħu ngħixu s-sawma ta' stennija bitħejjija għal-velja l-kbira tal-Għid li tibda fit-8 ta' filgħaxija. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla ma tingħalaqx hawn imma tkompli għada nimpenjaw ruħna sabiex niġu għal din l-ikbar ċelebrazzjoni tas-sena. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek. B'tama sħiħa fil-qawmien tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kottra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.